يدر اللي لينا هنايتك جيري لو اللي اسنها تتبنجية والبطورة بالسرية تاعك في السنس ما يدر ليش لي عملها تليبين Sar 15 ta' Novembru ġewwa il-Malta Postal Museum il-Belt għaddejja il-wirja Dice Reverum ta' l-artist Gabriel Spiteri. Illum ġejna niltaqgħu miegħu hawnhekk fl-istudio tiegħu u ħejdilna daqsxejn iktar dwar is-suġġetti li jħobb jitratta fl-art tiegħu. Dice Reverum hija wirja ta' pittura. L-sessil fil-Malta Postal Museum and Arts Hub, il-Belt Valletta, li tiġbor fija numru ta' still lifes, ġiri l-ġenera ta' arti huwa l-still life, l-lingwaġġ li qed nuża f'din il-werja huwa l-realizmu figurattiv. Diċere verum, verum qed nolqtu żewġ binari, jisu tal-kelma, l-ewwel wieħed għax huma kollha fil-biċċa kbira tagħhom studjati mill-veru, ġifieri bis-soġġetti veru u l-pittura tittella dak il-ħin. Imma wkoll għax uħodt minnhom huma arranġati b'mod li jesploraw kunċetti li huma veru qisu tru l-esperjenza umana bħal mija l-mewt pereżempju il-ħajja il-kilba. Dejt impinġi tista' tgħid minn meta kont tifel, jisni dejjem urejt din l-interess jekk partikolari fit-tpinġija. Mażmin ovvjament komplejt nitgħallem, kien hemm min jgħinni wkoll fil-proċess. L-ewwel wirja kienet iktar qisu il-pittura bħala disċiplina biex ngħidu hekk, ġifieri kien hemm qisu landscape inkluż fiha l-still life ukoll. Din qisu iktar użajt fukajt fuq l-still life fiha u kif qed ngħidu mhux biss l-still life imma l-still life li mhux il-kwadri kollha imma biċċa sew minnhom jippruvaw jgħidu narrattiva.